l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. It-tnejn l-Istitut għall-Istudji Turistiċi l-ITS fetaħ il-bibin tiegħu għal dawk l-istudenti prospettivi biex jaraw miqrib l-esperjenza edukattiva f'dan l-istitut f'Ħalluqa. Fi stqarrija dan l-Istitut Edukattiv qal li din l-attività kienet ta' suċċess fejn dawk li attendew raw il-bosta korsijiet li huma offruti f'dan l-istitut. Bl-ITS toffri bosta programmi edukattivi dwar l-ospitalità li jibdew mill-livell bażiku ta' foundation għal livell ta' masters. Waqt din l-attività dawk li attendew iltaqgħu ma' dipartimenti differenti fejn taw il-gwida tagħhom lil dawn l-istudenti prospettivi. Dawk li attendew raw ukoll wirjiet kemm mill-istudenti u anke mill-allima fosthom b'affarijiet blaġina, smoothies u anke cocktails. Dwar din l-attività kummenta il-kap eżekuttiv tal-ITS Pier Fenek. Studenti li hawn bħalissa qed juru lil dawn l-istudenti miex jgħaddu fil-ħajja ta' kuljum hawnhekk. Ħadna pjaċir ħafna li qed naraw ukoll alumni tal-ITS, ġifieri studenti li kienu jistudjaw magħna llum il-ġurnata qed jaħdmu fl-industrija, illi wkoll volontarjaw biex jiġu huma stess jgħidu lil dawn l-istudenti l-prospettivi li hemm fl-industrija u x'karrieri l-industrija tista' toffrilhom.